jeżistu min tal-inqas tliet verżjonijiet dwar proposta waħda tal-Partit Nazzjonalista. Dik li self-employed li jilħu numru ta' kondizjonijiet ikunu jistaw jibbenefikaw minn kreditu ta' taxxa fuq l ewwel 50.000 euro li jaqilaw. Għall-ewel inatat l-impressjoni li r-rata ta' taxxa għal dawni self-employed kienet setinżel għal 10%. Iżda mux il-kas. Min flok numru ta' kondizjonijiet li jridu jintlaħu -xu biex wieħed igawdi minn dak li sar kreditu u kem sej gawdu ma nafux lanqas, bin numri i varjaw bleluf. Fil-programm Marena, Roberta Rigo għal li sej gawdu 40.000 fruħ. Kemu ma nis, ma ta' kalkulajtu hwienet, avukati, kaħala, nis kemi iċċifra ta' dawk kolla? Mela, hwienet zarna fu li 7,000, jow juqri pi 7,000, tiket tuwa jinton fil-dokument. Pero, meta tikkalkula kollox kollux avukati, tobba, kemm hemm l-ammont? Di, naħseb li tikkalkula mal xi 40.000 fruħ Okay. U il-mistoqsija tista' tiġi uh, imwieġba. Iżda ftit tal wara l-40,000 naqsu ba'xar telef biex qed ikomplu jikbru d-dubju wkoll dwar il-kalkoli li għamel il-Partit Nazzjonalista dwar kemm se jiswew il-proposti. Issa, bil-kumpanija l-gbar b'kollox, inti għandek 30,000 enti tali ħasu ta' 22,000. 22,000 individwi u ma dwar 8,000 li huma kumpaniji. Daw li ħarsu ta' Issa, min daw, min daw li ħarsu ta' xaq, illi daw k-il-profit tal ewel 50,000, jekk il kondizjoniet ta' tax credit jintlaħu, dawn ikollu iwa, jtna istat ta' u dim dawn l-inkonsistenzi ikompli l-inċertezza Simon Buzuttil li meta mistoqsi kem se jibbenefikaw ir-referina d-dokument. Pero id-dokument ma jgħidxejn. Kemm huwa n-numru ta' self-employed imma forsi l-mistoqsija fuq l-oħrajn li- 6000? Immaġina li hemm fid-dokument.